Wara bidla fil-liġi 61 persuna bidlu l-ġeneru tagħhom fuq id-dokumenti uffiċjali. Pass li sar possibbli meta f'April tas-sena li għaddiet il-Parlament għadda liġi fejn issemplifika numru ta' miżuri. Silvana Ġuż, direttura d-drittijiet tal-bniedem u l-integrazzjoni fih dan il-Ministeru għad-Dialogu Soċjali u Libertajiet Ċivili, għalilna li llum maġġorenni Maltin jistgħu jmorru għand notar u b'dikjarazzjoni li tiġi depożitata ant ir-Reġistru Pubbliku jibdlu il-ġeneru mniżżel fuq iċ-ċertifikat ta' twelid biex dan jirrifletti l-ġeneru li l-persuna tidentifika ruħha miegħu. Fil-passat l-istorja kienet differenti, bil-persuna trid tagħmel operazzjoni u wara verifika u proċess twil fil-qorti ikun miżmum jew awtorizzat il-bdil tad-dokument. Il-proċess tant kien diffiċli li kien hemm biss 21 persuna li bidlu d-dokumenti tagħhom fi żmien ta' bejn 15-il sena. Bħal kull liġi ġdida din qed issir ħidma fuqha biex tittejjeb iżjed wara li s-sena li għaddiet ġiet emendata biex persuni adottati ikunu jistgħu jibdlu d-dokumenti tagħhom permezz ta' rikors il-qorti. U bħalissa qed jiġu diskussi emendi fl-istess liġi sabiex l-identità tal-ġeneru, l-espressjoni tal-ġeneru u l-orjentazzjoni sesswali jkunu totalment depatoloġizzati, kif ukoll persuni minn 16-il sena darba issa u flok 18 jistgħu jmorru għand in-notara u jagħmlu d-dikjarazzjoni, ġifieri ħatonqos l-età b'sentejn. B'hekk dan id-dritt jingħata minn età iktar bikrija, filwaqt li d-differenzi fl-identità u l-espressjoni tal-ġeneru ma jibqgħux meqjusa bħala mart. Emenda oħra ppjanata hi li persuni f'detenzjoni li mhux Maltin xorta waħda jkunu jistgħu jitpoġġew fis-sezzjoni appropjata skont il-ġeneru tagħhom. Ħaġu stenna li dan it-tibdil iwassal biex dawn ir-realtajiet li fil-passat kienu jinżammu mistura illum ħarġu fil-miftuħ. Tenna li soċjetà miftuħa hija iktar kuntenta u iktar ta' suċċess. Żdiedet ħafna l-aċċettazzjoni soċjali u importanti ħafna li naħdmu f'dak is-sens li kulħadd għandu spazju fis-soċjetà tagħna u li kulħadd huwa validu.